Il-membru parlamentari laburista Davina Samut Hili, ija fost il-diretturi li saru referenza għal-jom frapport tal-Auditor Generali, illi sapi diretturi diretturi fi fiħdan l-entita tal-Gvern Malta Government Investment, taw li l rigali minna il-maġabu l-autorizzazzjoni mil-Ministeri. Dan ifisser li l-verifika tal-infiq li saret sabet li kienem gwadan min minn bosta benefiċċji zejda li t-tihdu minn membri tal-Borta tal diretturi u li ma kinux konformi mal regolamenti. Il-membru parlamentari Davina Samut Hili ġita puntata f'dan il born l-ura f'l-2011 u infatti rapport ta' Times of Malta jixiet li għal sar tentattif minn din il-kamra tal-ahbarijieta d-domandi Samut Hili naqset mill-li Fis-sena 2021 instab li dan il-bord kollettivament ħallas 64.000 euro zejda minn kemuma intitolati, total ta' 30.000 euro minn dan l-ammont kien imnizzel pala subsidieri allowance, sempliciment għala tendenza għalla ġenerali annwali tal-korporazzjoni, fi klim sempliċi taw flus għan iċwet u dmirom li pala diretturi ikunu prezenti għall-AGM mir rapport tal-auditur instab li tħalsu 17.000 euro addizjonali f-directors allowances bl-auditur ġenerali ma seta jisip lebda dokumentazzjoni li tati dettali dwar xkienet kopri eżat din l-allowance partikolari. Saru kol ħlasijiet addizjonali ta' 6.000 euro li ġew imnizla bħala allowances tal-mobile, 5,000 euro f mizati segretarjali u 4,432 euro f-allowance għal-fuel. Il-rapport tal auditor saħak li mill minuti l-instabu kienem nuqqas kbir f-ċertu dettalji dwar l-infiq. Dan il-nuqqas i-komplit fadaw li kraħ fuq kif sar użu ħażin min fondi publiċi biex id-diretturi tal-bord fiħdan din l-entita governativa jatulilo min fusom dawn il-rigali.